Il-Partit Nazzjonalista jrid li l-ekonomija tikber mingħajr ma titkasbar ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Al kontrarju, il-Gvern preżenti qed jagħmel bil-kontra. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt li kienet jiġi intervistat minn Silvana De Bono minn Newsbook fuq Net Television, Net FM u l-medja soċjali. Irridu inkabbru l-ekonomija tagħna mingħajr ma nkasbru ir-reputazzjoni tagħna. Il-Gvern l-għodot li għażel biex ikabbar l-ekonomija sfortunatament. Kasbar reputazzjoni, kissera, biex qed ngħidu ħana bistada, qed jgħidu d-deputat Prim Ministru. Kważi b'mod irreparabbli. Adrian Delija qal li l-aspirazzjoni tiegħu tibqa' mdawra mal-impenn li jibqa' viċin in-nies u rrefera l-proċess li bħalissa għaddej minnu il-Partit Nazzjonalista fejn spjega li l-partit qed jara kif jippermetti li aktar nies jipparteċipaw. B'hekk l-istruttura ta' konsultazzjoni issir minn isfel għal fuq ħalli l-ewwel nifhmu aħjar il-ħtiġijiet tan-nies. L-ewwel idu mmorru għand in-nies ikollna l-istrutturi biex dak li jgħidulna n-nies kapaċi nassorbuh u mbagħad di tibqatel għal fuq għax it's paramedical bil-fors da, u mbagħad irid ikun hemm id-disċernimentu. U mbagħad irid ikun hemm il-mejda tad-diskussjoni li jekk ġbar ta' xaridijat tajt daw tajbin, daw tiżinhom, daw tikkostihom, dik id-direzzjoni. Bl-istess mod dan il-proċess għandu jara kif il-Partit Nazzjonalista jiftaħar bit-tajjeb li jagħmel filwaqt li b'umiltà jirrikonoxxi u jtejjeb dak li sar ħażin għax il-partit qiegħed hemm biex iservi u jkun tal-poplu. Li rridu nuru lin-nies hemm barra illi l-Partit Nazzjonalista it-tajjeb kollu li għamel mandu ebda bżonn li jaħbih anzi jrid jiftaħar bih. Irid jurih dak kien dmir tiegħu għamlu. Laqqas però ma jrid to shy away jiddejjaq milli jifhem jirrikonoxxi l-iżbalji li kien għamel. B'umiltà nirrikonoxxuhom, niskużaw irbieħna u nuru li qed ninbidlu. Adrian Delija staqsa kif jista' jkun li gvern suppost soċjalista qed jażel lil kbir u jinsa liż-żgħir fosthom lill-anzjani. Min-naħa l-oħra qal li l-Partit Nazzjonalista jrid jgħin lil min qed jereq fl-isfidi fosthom lil 11,000 persuna li bħalissa jinsabu mingħajr impjieg. Iva minnu fih irridu ngħinu l-binqijat litteralment qed jereq. Imma mbagħad irridu nuru kif ħan investu, kif ħan għajnu, dawk il-11,000 persuna qiegħda. Ma rridux għall-inqas intuhom direzzjoni tama ngħidulhom isma'. Il-gvern, il-pajjiż qed jaħseb illi għal-mument nirrikonoxxu fejn qegħdin. Imma qed naħsbu fuq dawn is-setturi ġodda, qed naħdmu biex nittrasformaw il-postijiet ta' xogħol l-ekonomija tagħna, is-setturi li kapaċi nikkreaw. Ħalli intkom kemm jista' jkun malajr ikolkom id-dritt li taqalgħu l-għajxin tagħkom. Mis-sosi dwar kif il-gvern ta' Roberta Bela ħa taħt idejh il-PBS, il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif il-partit ilu la ħareġ proposti wkoll biex jara li l-PBS ikun ix-xandir nazzjonali u mhux ix-xandir tal-Istat, ix-xandir tal-poplu kollu u mhux tal-gvern tal-ġurnata biss.